Il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Anne Fenech baqgħet tiddefendi għal kollox l-iskema ta' self sigriet li nieda l-Partit Nazzjonalista. Fenech qalet li l-iskema mhix sigrita anke jekk fl-istess nifs ammettiet li l-kuntratt li se jsir bejn min isellef u l-Partit Nazzjonalista huwa privat u mhux se jkun ippubblikat. Din mhijiex segreta, din hija ossessjoni, sfortunatament tal-Partit Laburista. U nispjegalek għaliex. Għax il-liġi tal-finanzjament tal-partiti hija intiża biex telimina donazzjonijiet ħalli jiena ma nistax nagħti donazzjoni għal xejn b'xejn mingħajr il-pubbliku hemm barra ikun jaf min jien. Trasparenza fil-liġi għal fejn tmorru kontrija. Din mhijiex donazzjoni. Għalen Fenech min qiegħed jgħid li l-kuntratt għandu jkun ippubblikat anke għaliex huwa kuntratt twil fuq medda ta' 10 snin qed jgħid il-ħmerijiet tinsisti li kollox jibqa' bejn il-partit u l-individwu. Dan huwa self fej il-partit jagħti lura 4% u jitħallas lura. Kuntratt tal fej konfidenzjali, esponenti minn tagħkom qalu. Le, ma huwa għax huwa kuntratt privat. Inti met inti tmur tixtri l-affarijiet, met inti tmur qudiem notar. Avukati stess qalu iktar minn 10 snin kuntratt ma jistax ikun b'mod sigrit. Le, dawk qed jgħidu l-ħmerijiet. Skonti dawk li se jselfu l-eluf lil Partit Nazzjonalista huma nies normali li f'ħajjithom qatt mhux se jkunu f'pożizzjoni li jieħdu xi ħaġa lura. Bħalma ħadet il-kumpanija tagħha li fi żmien gvernijiet nazzjonalisti gawdiet minn mijiet ta' eluf ta' euro f'direct orders. Tagħtu garanziji mal ma jeħdux direct orders bla doċ minn jissellef. Jiena fil-fema tiegħi dawk li d-deħlin li jagħtu il-loans volontarji nista' nassigurak jiena huma nies normalissimi u mhumiex nies li jkunu fl-ebda pożizzjoni li jieħdu ebda tender. Kif qed ittini garanzija jekk il-ħaġija sigrita? Kif qed ittini garanzija?